Impact Limited, kumpanija li allegatament minn wara l-kwinti kienet tiġi xpronata mill-lit il-leminija ta' Joseph Muscat Keach Kembri, ingħatat 400,000 euro minn flus il-poplu f'kuntratti tal-gvern minant l-ex Ministru Konrad Mizzi meta kien imexxi l-Ministeru tas-Saħħa. Dan kif kollox qed jindika li l-gvern beda jagħti l-flus lil din il-kumpanija tliet ġimgħat biss wara li din ġiet irreġistrata lura f'Mejju tal-2014, xahar wara li Mizzi laħaq Ministru tas-Saħħa bis-suspetti ta' korruzzjoni jiżdiedu ġmielhom. Dan żvelatu l-Gazzetta Sunday Times of Malta fejn ġie spjegat li sena wara Impact Limited ħallset 193,000 euro lil żewġ kumpaniji li sidhom ma' waħad ħlif Keach Kembri dak iż-żmien Chief of Staff tal-Prim Ministru bis-suspetti jkunu li dawn kienu allegatament kickbacks. Allegazzjonijiet oħrajn ma' lista twila ta' akkużi li qed jaffaċċa x'Kembri b'rabta ma' korruzzjoni waqt li kienet imexxi Kastilja ta' Joseph Muscat. Il-Gazzetta komplet irrapporta li l-Pulizija ilhom jafu b'din l-allegata skema sa minn Marzu tal-2021 wara inkjesta maġisterjali b'rabta mal-imperu ta' x'Kembri. Intqal illi Impact komplet titħallas xorta waħda anke wara illi Mizzi tneħħa minn Ministru għas-Saħħa wara illi foqet il-kwistjoni tal-Panama Papers minkejja il-kuntratti kienu naqsu. Sal-aħħar tal-2019 din il-kumpanija ngħatat 270,000 euro taħt it-tmexxija ta' Chris Fearn biex bekk b'kollox Impact Limited f'ħames snin ingħatat 670,000 euro f'kuntratti mal-gvern. Dokumenti investigati mit-Times uraw kif minkejja x'Kembri ma jidirx b'mod ċar li għandu xi sehem fil-kumpanija u ċar li hu kellu x'jaqsam sew magħha. Dan kif il-kapital tal-bidu biex twaqfet Impact tħallas minn Casco Engineering f'April tal-2014 meta Konrad Mizzi laħaq Ministru tas-Saħħa. Jidher ukoll li l-Financial Controller tal-kumpanija Casco kellu aċċess dirett għal kont tal-bank ta' Impact. Sal-2015, Impact kienet ħalset 400,000 euro fuq 10 kuntratti tal-gvern fl-istess sena. Kumpaniji ta' Keach Kembri bdew jitħallsu biskuża ta' ħlas ta' self li ma' self inizjali qatt ma kien instab mill-esperti finanzjarji. L-ewwel ħlas lejn Casco Engineering wasal wara illi Impact ingħatat kuntratt ta' konsulenza illi laħħaq madwar 234,000 euro. Kien hemm ukoll pagamenti suspettużi ta' madwar 100,000 euro li ngħataw għal-amara tal-uffiċċju lill-kumpanija tal-Interior Design 3 City Designs li sidda huma Keach Kembri u martu. Daw kienu 8 pagamenti f'tem ta' sena ta' 20,000 euro, segwiti minn pagamenti ta' 5,000 euro, 10,000 euro, 5,000 euro, 30,000 euro, 10,000 euro, 10,000 euro u 10,000 euro oħra. Din il-kumpanija kienet akkużata b'ħasil ta' flus lura f'Settembru tal-2021. Ironikament, il-kumpanija Impact kienet topera mill-istess binja fejn kienet topera Nexia BT, l-istess kumpanija li Konrad Mizzi u Keach Kembri użaw biex fetħu l-kumpaniji sigriti fil-Parma. Times of Malta kellmu lill-Ministru Chris Fearn li minħatijaw insista li ma kien jaf bebda prassi ħażina fil-konfront tal-kumpanija Impact u li kieku kien konxju b'dak li kienet jingħat kien jirrapporta minnu fih lill-Pulizija. Din mhux l-ewwel darba illi il-kumpanija Impact Limited spiċċat fl-aħbarijiet kif lura fil-2014 fil-bidu tagħha kienet dak iż-żmien ix-Shadow Minister għas-Saħħa Claudette Buttigieg li talbet spjegazzjoni tal-irwol ta' sit il-kumpanija Allen Comerford li ma' tweġiba ta' Konrad Mizzi kienet illi dan kienet jipprovdi konsulenzi lill-Ministeru. Wara dan kollu mill-2020 sal-2022 Allen innifsu serva bħala project manager mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi paga ta' 35,000 euro fis-sena aparti xi perks u allowances oħrajn. Konrad Mizzi minnaħa tiegħu deskriva dawn l-allegazzjonijiet bħala assurdi fil-waqt li Keach Kembri naqsi milli wieġeb.